Fil-Parlament il-Prim Ministru gideb meta qal li l-abbozz tal-liġi li ppreżenta ikkupjah mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Dan intqal b'mod ċar waqt konferenza tal-aħbarijiet mid-deputati nazzjonalisti Kerola Aquilina, Mark Anthony Samut u Ryan Kallus, hekk kif iddiskrivew l-imġiba tal-Prim Ministru bħala waħda dittatorjali li jrid biss li jaħtaf taħt idejh l-istituzzjoni tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Kerola Aquilina qal kif Roberta Bela jinteressah biss li dajja fl-istituzzjoni tal-Kummissarju għall-Standards billi jpoġġi lil min iritu fil-kariga. Huwa ċar illi l-Prim Ministru jrid ipoġġi lil min iritu f'din il-kariga. Huwa ċar illi Roberta Bela għamel deal mal-persuna li jrid akkosta kollox ipoġġija bħala kummissarju għall-Standards. Minkejja li jaf u semma minn diversi nies illi l-persuna li qed jipproponi mhuwiex idonju għal din il-kariga. Minħati jew Mark Anthony Samut qal li Roberta Bela qed jagħmel minn kollox biex jiġbor ġieħu wara li sfaċċament gideb meta qal li l-Partit Nazzjonalista rrid li jkun applikat għal kariga ta' kummissarju l-anti-deadlock mechanism u allura vot b'maġġoranza sempliċi. Qed tgħidu li f'karigi indipendenti u awtonomi bħal tal-Prim Imħallef u wkoll allura bħal din tal-Kummissarju għall-Standard li hija wkoll kariga li titlob indipendenza u awtonomija għax kif spjega il-kollega dan jissorvelja fuq il-politiċi kollha taż-żewġ naħat tal-Kamra, qed tgħidlu f'dak il-każ m'għandek qatt tmur għal maġġoranza sempliċi. Fl-aħħar snin kien sar qbil għal ħatra ta' kummissarju biex tkun garantita l-indipendenza u l-imparzjalità ta' min jokkupa din il-kariga. Ryan Kallus jgħid li Bela issa kisser għal kollox din il-maturità politika. Għandna l-ewwel darba Prim Ministru li irid ibiddel issa din il-liġi għaliex mhux lest jinnegozja, mhux lest iktar milli jinnegozja jsib a common ground consens mal-oppożizzjoni biex ikollna persuna li għandu fiduċja kulħadd. Il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali li saret f'Ġunju tal-2017 imkien ma jsemmi l-karika ta' kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Iżda jirreferi għal karigi għolja fl-istat li huma maħtura mill-gvern, bħal pereżempju il-Kummissarju tal-Pulizija, il-Kap taċ-Ċivil u l-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta. Meta ġie ppubblikat il-programm elettorali, il-karika ta' kummissarju kienet diġà teżisti. Biż-żewġ naħat tal-Kamra kienu qablu lil ħatra ta' kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika għandha issir bil-vot ta' żewġ terzi tal-membri tal-Kamra u mhux b'maġġoranza sempliċi. Huwa għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li Roberta Bela għandu jirtira l-abbozz ta' liġi li ppreżenta u minflok jersa' l quddiem sabiex bid-dialogu mal-kap tal-Oppożizzjoni jintlaħaq qbil dwar l-isem ta' persuna li jkollha l-appoġġ taż-żewġ naħat tal-Kamra.